Fil-kapitali Maltija l-Prim Ministru kompla juri r-ruħ soċjali ta' Gvern Labursita. Huwa semma anomalija li kawża tagħha mijiet ta' persuni mhux jitħallew jisselfu mill-banek minħabba kundizzjonijiet ta' saħħa. Persuna bħal dan il-ħabib tiegħi li kont qed nitkellem miegħu meta tiġi biex tapplika l-bank loan, persuni li jbatu minn kundizzjonijiet mediċi oħrajn ma jingħatawx minħabba l-problema tal-life insurance. Jien konxju minnu dan il-fatt, konxju wkoll marraf ukoll illi kien hemm ħidma fil-passat biex tiġi indirizzata din l-inġustizzja, hemmhekk ukoll se nagħti direzzjoni biex din l-anomalija tiġi solvuta. Dr Abela rimarka differenza bejn iż-żewġ partiti politiċi f'pajjiżna. Qal kif filwaqt li l-Gvern Laburista kienet jippreżenta l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna, Jason Azzopardi kienet jirrappreżenta lir-Repubblika f'kawża li fetħu fil-Qorti Ewropea kontra l-Qrati Maltin. Kelliem ewlieni tal-oppożizzjoni, l-kelliem tal-ġustizzja, qiegħed barra minn xtutna quddiem il-European Court of Justice jipprova illi dik il-binja li hawn fuq ix-xelluk tiegħi, il-qorti jikkollassa. U dak li jipprova jagħmel, dak li qegħdin jippruvaw jagħmlu huwa litteralment li l-qrati tal-ġustizzja tagħna iġibuha markub tiegħu. Dr Abela kompla jispjega ċ-ċirkostanzi wara din il-kawża li qed jiġġieled kontra Malta, Jason Azzopardi. Jiġifieri il-bidliet l-għamilna kif jinħatru l-imħalfin, kif jinħatru l-maġistrati, kif jinħatar il-Prim Imħallef. Qabel magħhom kulħadd. Mela tgħiduli x'sens hemm li tibqa' għaddej b'kawża li qed tipprova twaqqa' kif kienu jimħatru l-imħalfin fis-snin li għaddew. Meta l-kwistjoni llum hija magħluqa. Dak li qed jagħmlu. Hawnhekk Dr Abela fakkar kif il-Gvern bidel il-leġiżlazzjoni dwar kif jinħatru l-ġudikanti li ma bidla ġabet reazzjoni pożittiva tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Kummissjoni Venezja. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-karigi ta' Kapijiet Eżekuttivi ta' Aġenziji tal-Gvern u stqar li se jagħti direzzjoni biex il-ħidma tal-Kapijiet Eżekuttivi tkun iffukata biss fuq l-awtorità li jmexxu. Id-direzzjoni hija ċara. Dak li ġara sal-lum, dak li ġara fis-snin passati, jien ma rridux jiġri għada. Kull kap eżekuttiv ta' kull awtorità huwa mħallas tajjeb għal xogħlu, huwa mħallas salarju li jisboq darbtej dak tal-Ministru tiegħu, fatwali dan li qed ngħid, l-enfasi tkun esklusiva fuq il-ħidma tal-awtoritajiet. Dik hija l-bidla li se nagħmlu. Dan b'differenza għal dak li kien isir fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti, meta kien ikun hemm kapijiet eżekuttivi li filwaqt li kienu jmexxu l-awtorità kellhom ukoll negozji b'interess dirett fis-settur. Hawnhekk il-Prim Ministru ġab l-eżempju għal dak li kien isir fit-Transport Malta li kien imexxi l-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt.